Sodisfazzjon doppju għall-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada li f'temp ta' ftit ġimgħat proġetti li wettqet ġew ippremjati b'unuri nazzjonali. Minn fost l-entitajiet pubbliċi kollha, l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi ippremjat lill-Fondazzjoni għal riżultati ambjentali tajbin u ta' effiċjenza fl-enerġija miksuba bil-proġett tal-Iskola Primarja ġdida fl-Imsida, illi fuq bażi ta' sena qiegħed jitfa' fil-grid nazzjonali aktar enerġija milli tikkonsma. Unur ieħor ingħata mill-Awtorità tal-Ippjanar lil Perit Nicholas Mallija għad-disinn tal-Iskola Primarja l-ġdida fir-Raba ta' Għawdex. Ma' TVM News il-Perit Mallija stqarr li żamm quddiem għajnejh li l-ħtieġa ewlenija tal-binja l-ġdida hija li takkomoda lit-tfal u għalhekk daħħal kemm jista' jkun kuluri. Il-ħasira li nafuha tipproteġi l-bibien tad-djar billi toħloq dell u tnaqqas mill-qawwa tax-xemx sabet posta wkoll fid-disinn tal-kurituri u barra t-twieqi tal-klassijiet. Tagħti dell sabiħ ħafna għax mhux id-dawl biss jidħol imma ftit dawl li jidħol iħalli miegħu id-dell li jikkrea dal-kontrast. L-istess bħala ħsajjar, is-siġar jipprovdu dell naturali. Preparajna ħwat ġol-art li qegħdin kollha jħarsu lejn nofsinhar u das-siġar huma jikbru jagħtu d-dell ukoll il-binja u tilqa' dak ix-xemx u naturalment ħalli d-dawl jgħaddi wkoll. Il-proċess mid-disinn għat-twettiq ma kienx faċli l-Perit Mallija qal li mid-disinn oriġinali ftit fadal għaliex ma tħaffir bdew jinstabu qatt ta' teżori. Kull rokna kienet miżawta bil-arkeoloġija u adattajna d-disinn biex mhux biss ma għamilnihomx ksara imma elevajnihom u ġew inkorporati fil-volum li jista' jiġi użat mit-tfal. Ġifieri kien hemm skoperta partikolari li qed naħsbu li kien qabar uniku li bħalu ma nstabx, ma kinux għadu nstabu bħalhom Għawdex. Il-volum tiegħu kien jinstab fejn kien hemm żewġ klassijiet. Il-Perit Mallija qal li minflok il-klassijiet dan l-ispazju sar żona dedikata għat-tagħlim tal-istorja. Stqarr li anke jekk f'mument ħass illi qegħdin jieħdu xogħol doppju u triplu jinsa kollox meta jara l-ħajja f'din l-iskola llum, skola imlaqma il-Happy School. Tarhom jilagħbu. Qed jilagħbu ma b'ferħ enormi għax da skola ġdida kollha kuluri siġar u kien l-iktar mument ta' sodisfazzjoni li kelli fil-karriera tiegħi.